Kif issa l-kabinett spiċċa bi 3 maħfriet presidenzjali ġodda qudiemu u li għad iridu jiġu diskussi, il-membri tal-gvern huma skomdi jitkellmu dwar dak kollu li qed joħroġ mill-qrati u li qed ikompli jorbot lil wieħed minnhom ma' reati kriminali kbar li seħħew fl-aħħar snin. Staqsejna lill-Ministru Mirjam Dalli kif se jkunu jistgħu jiddeċiedu dwar dawn il-maħfriet presidenzjali mitluba, fid-dawl tal-fatt li fost il-ministri li jridu jiddeċiedu hemm wieħed minnhom li allegatament jinsab implikat fl-akkużi li qed jagħmlu 3 irġiel. Dan il-gvern il-maħfriet jiddiskutihom fil-livell ta' kabinett abbażi wkoll tal-pariri li jkunu qegħdin jingħataw mill-istituzzjonijiet legali f'pajjiżna u la darba dik id-diskussjoni ssir l-eżitu ta' dik id-diskussjoni ikun magħruf. Intant fl-isfond tal-fatt li pajjiżna s-sibt li għadda ra l-ex Chief of Staff ta' Kastilja Keith Schembri dieħel il-ħabs ta' Kordin wara li tressaq bi 11 il-kap ta' akkuża, waqt programm ta' diskussjoni fuq l-Istazzjon Nazzjonali, il-preżentatur tal-Midja Laburista Charles Longuder ma sabx kliem biex jiddefendi lill-istess partit mill-akkuża li dan sar ħaġa waħda mal-kriminali. Inti qed tiskandalizza daqshekk ruħek għaliex it-Times bda akkużi għandha tikkunsidra li tagħla. Għalax għandu jikkunsidra mill-Partit Laburista b'dak l-akkużi kollha li hemm għadhom. Din hija mistoqsija tajba ta' u mistoqsija valida.